ċifri maħruġa din il-ġimgħa mill-Eurostat juru li l-Maltin għandhom pis tal-għoli tal-ħajja li huwa akbar mill-medja fil-bqija tal-Unjoni Ewropea. L-istatistika turi biċċar li l-inflazzjoni f'Malta hija ferm ogħla minn dik f'pajjiżi bħal Franza, il-Ġermanja, l-Awstrija u l-Olanda. Fi kliem sempliċi dan ifisser li l-prezzijiet f'Malta huma aktar għaljin mill-prezzijiet f'dawn il-pajjiżi l-kbar u aktar għaljin mill-medja tal-Unjoni Ewropea. Anki meta mqabbel maż-żona euro u l-għoli tal-ħajja f'Malta huwa akbar. U dawn il-piżijiet li qed iġorru l-familji Maltin aktar kmieni din il-ġimgħa, il-Ministru Edward Cicluna stqar li jekk kollok telefon jew mobile m'għandekx problemi ta' faqar. L-iktar wieħed sempliċi huwa li ssaqsi l-familja disa mistoqsijiet. Inti għandek karozza? Iva jew le? Inti ħadd fis-sajf il-familja tiegħek ħadta x'imkien jew dana, għandkom television, għandek mobile phone jew inkella telefon fid-dar, dawn huma affarijiet materjali illi mbagħad tara kemm familji jgħaddu minn dak it-test, ġifieri jew ma jgħaddux minn dak it-test. Finalment inti ma tkunx taf li ma sa tolqot. Il-Ministru baqa' ma kkommettix ruħu jekk fil-budget ta' nhar it-tnejn u se naraw ta' xi ġodda jew le.